Matul dibattitu fil-Parlament fuq l-istimi finanzjarji tal-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u Xogħlijiet Pubbliċi, ġie mħabbar li pajjiżna se jkun għaddej minn pjan holistiku biex jara li traffiku f'pajjiżna jitrażżan b'mod sostanzjali u sostenibbli, filwaqt li dan jiġi komplementant b'bosta xogħlijiet oħra fit-toroq tagħna, inkluż dak tal-Imsida Creek. Nibda bil-proġett tal-Imsida Creek li se jkun il-proġett maġġuri f'dawn is-snin li ġejjin. Proġett li jirrifletti b'mod ċar l-għanijiet tagħna għall-infrastruttura iktar moderna u miftuħa għall-komunità. Fuq livell ta' trasport, il-proġett tal-Imsida Creek se jinkludi flyover ġdida li tissostitwixxi s-sistema preżenti u antika ta' traffiku li tikkawża it-traffiku. Fl-istess waqt, ir-restructuring taż-żona se tagħmel l-Imsida ħafna iktar aċċessibbli għal dawk li jużaw mezzi alternattivi tat trasport. Il-Ministru tenna l-bżonn li trasport bil-baħar permezz tal-ferries jifrekwenta ruħu għal daqstant dalwaqt se jkun qed jitlesta x-xogħol fuq il-ferry landing ta' Buġibba u tħabbar li l-lokalità potenzjali li jmiss li se jkollha ferry landing il-lokalità ta' Marsa Skala. Tħabbar ukoll li se ssir reviżjoni fir-rotot ta' trasport pubbliku fuq l-art, kif ukoll se tiżdied il-frekwenza f'numru ta' rotot mill-ewwel ta' Diċembru, inkluż frotta numru 9 li twasal għal Fgura u Ħażambar, rotta numru 47 li se tindirizza żieda fid-domanda tal-Musta u siġu estiżi rotot numru 101, 183 li jagħtu għal Melliħa, Burmarrat u l-Qajenza. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia irrimarka kif fis-sena li għaddiet id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi mexxa 80 proġett madwar Malta u Għawdex li jinkludu proġetti infrastrutturali, riġenerazzjoni ta' ġodna u spazji miftuħa. Ix-xogħol tagħna fl-2024 kien b'saħħtu u konkret. Iżda dan huwa biss il-bidu. Dak li żrajna din is-sena impenjat illi narah li jkun mibdul fi proġetti tanġibbli illi jagħmlu id-differenza irrispettivament minn kemm kbira din id-differenza, proġetti li dejjem ikun ta' kwalità għal ħajja taċ-ċittadin huwa bil-wisq importanti f'din il-ħidma ta' din il-Gvern għaliex dak iċ-ċittadin li tkun tajtu dik it-tama u aħna din hawnhekk sabiex inservu u nagħmlu id-differenza fil-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin.